من الصوت او الهوس اللي الصوت صار بالنسبة لبايزنا o è inaccettabile le nepa non accettau da quello che ha messo Lena o le fantana allia o è inaccettabile inaccettabile alish ma nish bżon ta incineratur paesna jekk tara isolizzar paesi oħra il ikolom isolizzar o il waste management ikun maħdum tali mod il ikun hemm riċiklaġġ u anke użu tal-iskart ma jkollokx bżon ta' inċineratur. Jekk toħroġ b'dajs għal power station, l-ifħut jifflowt jew fil-wiċċ ma tarax. Fejn qabel meta tibdi power station, kollha nisnu nomu fejn power station, illum ma tistax tom. Marsa xlokku għal fishing village, nirreklamaw barra minn Malta bħala post turistiku. Għajdli turist, meta għandu tant destinazzjonijiet x'jagħżel, jiġi Marsa Xlokk il-Fishing Village biex forsi wara kollha ġidduq biċċa ħuta. On the left jara l-power station u on the right jara l-ġeneratur. Ejdli x'kuraġġ ħajamel biex jitħoġġa ristorant u jkun biċċa ħuta. Niftakar xi ħames sin ilu kienet qamet l-issue tal-inġeneratur. U mbagħad ġiet skrepjata minħabba diversi raġunijiet. Ħbieb, inġeneratur huwa ta' ġid għal min jieħu t-tender tiegħu biex jibnieh mhux għalina. Xi ħadd tal mistoqsija lil Edric rigward infringement notice mill-Unjoni Ewropea mill-Kummissjoni ngħidlek illi mhux waħdem 26 kontratt iġġiż tal-arja. Il-Gvern talab u għandkom ġrid tkunu tafu bħala ċittadini. Talab il-Unjoni Ewropea, meta l-Unjoni Ewropea qaltlu illi il-power station ta' Marsa Xlokk u l-power station tal-Marsa mihomx konformi mas-saħħa tal-bniedem, il-Gvern mhux għara x'għamel biex ġi konformi biex jħossi fis-saħħa tagħna. Le, x'għamel? Talab aktar żmien tal-2011 biex isir konformi mal-Unjoni Ewropea għad-detriment tas-saħħa tagħna. Illi hu inaċċettabbli. Kien issa jgħidilkom hu nhar il-Ħadd jiena u t-tim tiegħi niżżel Marsa Xlokk. Ok, ħanġbru petizzjoni biex nippreżentaw għal il-Parlament Ewropew.